Id-deċiżjoni tal-Ministeru tal-Intern illi jżid il-pagi lil grupp żgħar ħafna ta' pulizija ġabet magħha frustrazzjoni kbira fil-korp. B'diversi uffiċjali li tkellmu ma' Net News jistqarru li huma rrabjati għal din il-manuvra illi ddaħlet minn wara dar kulħadd. Tant li ħafna uffiċjali qalulna li din ibis mossa ta' diskriminazzjoni. Il-kwistjonija dwar żieda li se jagħti l-Gvern lill-uffiċjali ta' kontra ħasil tal-flus illi jaħdmu fl-FCID. Bis-sorsi tagħna jindikaw li l-maġġoranza tagħhom se jingħataw żieda ta' 800 euro fix-xahar. L-akkuża ta' diskriminazzjoni ġejja mill-fatt li mhux tal-li din iż-żieda ma ngħatax il-pulizija kollha tal-li anke fl-FCID stess ġew diskriminati pulizija minn oħrajn. Dan għaliex il-flus li ħerġin direttament mill-Gvern se jingħataw biss lit-taqsima ta' kontra ħasil tal-flus. Il-Partit Nazzjonalista ilu xhur sħaħ jitkellem dwar is-sens ta' demotivazzjoni li qed tiddomina fil-korp tal-pulizija u din il-manuvra tal-Gvern ta' qabela kompli tiżid dan is-sentiment. Il-Gvern ma qal xejn dwar dawn iż-żidiet u ma ħareġ ebda sqarrija. Bħalissa hemm ukoll sentiment ta' diżappunt lejn il-Kummissarju tal-Pulizija nnifsu dan għaliex bost uffiċjali stennew ħafna aħjar min-naħa tiegħu u s'issa wara 3 snin ftit li xejn raw avvanzi.